Jinsabu għaddejjin ġmielhom l-aħħar preparamenti għar-raba edizzjoni ta' Rigal b'imħabba, attività li ta' kull sena permezz tal-ġenerożità ta' bosta tara li jinġabru rigali tal-miliet ta' tfal li f'dan iż-żmien tas-sena jinsabu fil-bżonn. F'din ir-raba edizzjoni tal-attività Ban Nobli li se tkun qed tilħaq l-qofol tagħha nhar il-ħamis filgħaxija se jkun qed jittella wkoll villaġġ tal-miliet biex dawk kollha li jażlu jikkontribwixxu u jitfgħu ir-rigali taħt is-siġra tal-miliet fi Pjazza Kastilja jkunu jistgħu jagħmlu dan f'ambjent festiv. Dwar dan tkellimna mal-kap tal-attivitajiet tal-Gvern Aron Zara fejn spjeganna b'mod aktar dettaljat se jkun qed jinvolvi l-programm ta' attivitajiet hekk kif il-villaġġ tal-miliet jiftaħ uffiċjalment l-erba' u jagħlaq il-ħamis filgħaxija. Għada se jkollna kunċert mill-banda tal-Forzi Armati li jibda fl-erba' ta' nofsinhar, u mbagħad fl-istess fil-Berġa ta' Kastilja il-Prim Ministru Dr. Lidja Bella flimkien ma' Giorgia May se jkunu qegħdin jilqu lill-pubbliku għal bdil tal-awguri tal-miliet u l-ewwel tas-sena, u mbagħad il-finali jkun nhar il-ħamis li ġej 21 ta' Diċembru fejn l-attività tibda mid-9 ta' filgħodu tibqa' sejra sa filgħaxija sa 7 ta' filgħaxija fejn hemmhekk niltaqgħu lkoll flimkien u niċċelebraw is-suċċess għal sena oħra ta' din l-inizjattiva. Zara spjega wkoll kif tul dan il-jum fi Pjazza Kastilja se jittellaw bosta attivitajiet fosthom anke konċerti mill-banda tal-Pulizija, mużika u korijiet minn artisti lokali u saħansitra orkestra. Iżda mhux biss. Il-villaġġ tal-miliet li se jkun hawn diversi stands li huma organizzati mill-Malta Crafts Foundation, l-istess f'din il-pjazza se jkun hawn ikel u xorb ukoll marbut ma' dawn il-jiem ta' festi. Zara temm jappella biex il-poplu Malti jikkontribwixxi favur din l-inizjattiva. Kemm huwa sabiħ li tiġi tpoġġi r-rigal taħt is-siġra tal-miliet u literalment ma tkunx taf li ma tifel jew tifla se tferraħ. Allura l-appell tiegħi nhar il-ħamis li ġej mid-9 ta' filgħodu sa 7-8 ta' filgħaxija jiġu hawnhekk magħna apparti li jieħdu gost iġibu rigal tagħhom u jpoġġuh taħt is-siġra tal-miliet fi Pjazza Kastilja.